Drogi, ħasil ta' flus, tranzazzjonijiet fuq id-dark web. Dawn huma biss ftit mir-reati serjissimi li huma implikati fihom membri tal-gang involuta fil-ħtif ta' Carlos Xkembri li seħħ fl-24 ta' Jannar, każ delikat li issa spiċċa fil-qorti. Il-ġurnal Times of Malta tirrapporta li Christian Borch, Tyson Grek, Thorn Manjon, Bertin Azzopardi u Jeremy Borch kużati bil-ħtif ta' Xkembri u li jedduh li jaqtawlu subaħ barra u li jistuprawlu l-loħtu jekk ma jtihomx l-informazzjoni li riedu, jidher li huma involuti f'ħafna aktar każi apparti dan il-ħtif. Il-Times irrapportat li l-pulizija jissoktaw bl-investigazzjonijiet tagħhom biex jaraw kif permezz tal-cryptocurrency dan il-grupp ta' persuni allegatament qed idaħħlu f'pajjiżna drogi, armi kif ukoll splussiv mid-dark web. Jidher ukoll li l-pulizija mhux jeskludu li dan il-grupp wettaq ħasil ta' flus permezz ta' kumpanniji li għandhom kif ukoll ta' persuni oħra qribhom. Sorsi qrib it-Times qed jesqu li kemm is-sezzjoni tal-Pulizija ta' kontra drogi kif ukoll tal-ħasil ta' flus qed jaraw il-possibilità kif ix-showroom tal-karozzi u kumpanniji simili intużaw sabiex jaħslu l-flus akkwistati mill-beħ ta' drogi bil-persuni taħt din l-investigazzjoni partikolari huma Christian Borch u Thorn Manjon bl-istħarriġ saħansitra jmur lura għal Ġunju 2021. Naf il-waqt li l-pulizija allegatament qed tinvestiga wkoll lil ħabib tagħhom Luke John Milton kif qed jingħad illi Milton jaf talab l-għajnuna ta' Joe McCalley li fl-2020 kien tressaq il-qorti akkużat li allegatament prova jimporta f'pajjiżna splussiv u polonju, sostanza tossika u radioattiva. Sosi qrib il-ġurnal qed jisqu li Christian Borch qed jiġi konsidrat bħala l-moħħ wara l-operazzjoni. Borch li huwa reċediv huwa sit ta' diversi kumpaniji ta' beħ ta' karozzi kif ukoll karozzi tal-kiri mhux f'biss Malta iżda anke Sqallija u Ċipru. Sta parti dan kollu, Borch kemm il-darba ftaħar fuq il-medja soċjali dwar ir-relazzjoni mill-qrib li għandu mal-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela fejn iddeskrivih ukoll bħala ħabib tajjeb ħafna. Ta' min wieħed jinnota wkoll li r-rabta mal-Partit Laburista tmur lil minn hekk kif bħala garanti biex jingħata l-libertà proviżorja Borch kellu lil Joe Kamenzuli, dak illi kien il-fotografu uffiċjali tal-Labor.